Il-marda tal-Alzheimer's hija bħal ktieb li bil-mod il-mod qed jitħassar, il-paġni jintilfu, l-kapitli ma jibqgħux jeżistu u l-qarrej donnu jkun nesa dwar dak li jkun qara. Illum ġewwa Kazarkat iltqajt ma' Josephine Dingley fejn qalet li kif tqatta l-ħajja ta' kuljum hemmhekk u kelmetni wkoll dwar uliedha. Kontenta u komda. Inħobbu. Kulħadd iħobbni. Għandi l-uliedi jħobbuna ħafna. His boy, his name is Longino. Good girl, her name is Judith. Kemm għandek żmien? So, me. How old I am, Judith? 86. Iltqajt ukoll ma' binta Judith fejn spjegat li x'kien kien dak il-mument fejn hi u huwa indunaw illi kien hemm problema u li għalkemm ommhom ma tgħix magħhom xorta jsibu l-ħin biex imorru jarawha kuljum. Il-kundizzjoni tagħha bdiet mill-COVID. Però aħna ma ħalejniex tidħol aktar fil-fond, ħadna ħsieba għax ridnija tkun ikkurata, ridnija li ma jiġrila xejn, jiena niġi kuljum, hija jiġi wkoll. Intu għal-aħjar ħajja possibbli. Minflok qiegħda d-dar weħida, qiegħda f'komunità li żgur li ħatiħu ħsieba. Judith esprimit miegħi x'verament tfisser din il-kundizzjoni għall-familjari. Li inti tmur tara l-mama tiegħek u ma tistax tiftaħ qalbek magħha kif kont qabel għax diħa tisimak imma qabel kien tismani u tini l-pariri. Illum ma tistax. Josephine hija eżempju ta' kuraġġ, storja ta' qalb li tkompli tħobb, anke meta l-kliem jinħeba u l-memorji jintremew. Ġdida ta' kuljum li flimkien magħha jiġġilduha hemm uliedha, rabata u l-professjonisti kollha. Għaliex wara kollox il-memorja tista' tintilef, imma d-dinjità tal-bniedem ma tintilef qatt. Inta jinħobbu fija.